Tislima lilkom minant Mirjam Kassar, illum għandna il-poeżija Frenċu tal-poeta Anton Buttigieg. Frenċu kien xħiħ iż-żejjed u qatt ma kien sa xeba, lil ħadd solt ma kien jagħti lanqas jekk jaqla xeba. Darba Frenċ kien se jereq u ħass li biex jisgiċċa rid jagħmel weda kbira lill-Om Talla tan-niċċa. Diklem fuq xifer l-aħrax weħeda fuq il-plier u ġarra żejt u weda għad-dawl ta' ġol lampier. Frenċu mill-arqa ħeles u xtaq li jagħti żejt, imma x'ħin il-flus rid joħroġ tagħtu tixjira mejt. U bl-ebda mod ma seta' minn flusu li jinferaq biex rat id-dawl Omm Alla kellha tagħmel il-beraq. Anton Buttigieg.